Kim sensiela ta' diskussjonijiet informali bit-tema stigma illi bdew fit-tieni ġimgħa ta' Novembru li l-Fondazzjoni Ideat għażlet li tagħmel il-parti tagħha fil-ġlieda kontra l-istigma li teżisti fil-konfront ta' gruppi ta' nies fis-soċjetà tagħna. Il-Fondazzjoni Ideat hija think tank tal-Partit Laburista illi xogħolha hu li tinstiga diskussjoni, tgħin fit-tfassil tal-politika tal-partit u tikkontribwixxi għall-edukazzjoni fis-soċjetà. It-tliet diskussjonijiet li saru sissa bħala parti minn din is-sensiela kienu jiffukaw fuq l-istigma kontra l-persuni bi problemi ta' saħħa mentali, il-persuni b'diżabilità u l-persuni LGBTIQ. L-aħħar diskussjoni se ssir it-tlieta din id-darba blenti fuq il-vizzi u l-kriminalità. Ma' One News il-Viċi Chairman tal-Fondazzjoni Ideat Brian Scicluna tkellem dwar x'wieħed jistenna mid-diskussjoni ta' tlieta. Għandna l-aħħar attività minn din il-kampanja li ser issir nhar it-tlieta 6 ta' Diċembru. U ser niddiskutu l-kriminalità u l-vizzji, ġifieri se niddiskutu għall-argument li bniedem li forsi xi darba xellef difreħ mal-ġustizzja. Għandu jingħata ċans ieħor fis-soċjetà kif ħares lejh is-soċjetà bniedem li xellef difreħ mal-liġi. U persuna li forsi kellu xi tip ta' vizzju, jekk għandniex nafdawh, kif ħarsu lejh in-nies hemm barra. Ġifieri dak huwa l-idea tal-attività nhar it-tlieta. Din l-aħħar diskussjoni informali mis-sensiela stigma organizzata mill-Fondazzjoni Ideat se ssir fis-6 ta' filgħaxija fl-ispazju kreattiv il-Belt Valletta. Fiha se jieħdu sehem fost l-oħrajn persuna li kienet il-ħabs, kelliem mill-Fondazzjoni Rise u persuna li taħdem ma' dawk li għandhom il-vizzju tal-logħob.